Qegħdin tisimgħu Radio Lawretana fuq il-frekwenza 89.3 FM. Radio Lawretana, ir-radju tal-Komunità Parrokjali tal-Madonna ta' Loreto, Ansilem. Semmija ta' Radio Lawretana. Nilqakom għal programm Il-Malti, il-Letteratura u l-Ilin, fejn illum ser inkun nintervista lil Dr. Adrian Grima, lettur fid-Dipartiment tal-Malti ġewwa l-Fakultà tal-Arti, dwar id-diploma fil-Letteratura Maltija li ser tirġa' tiftaħ din is-sena. Adrian Grima jgħallem il-letteratura Maltija fl-Università ta' Malta, speċjalizza fil-metafora u l-preżenza tal-Mediterran fil-letteratura Maltija. Kiseb id-dottorat taħt is-supervizjoni tal-professur Joseph A. Buttigieg u l-professur Oliver Frigieri, b'teżi dwar 5 metafori li sawru l-immaġinarju nazzjonali fil-letteratura Maltija. Dr. Grima huwa l-koordinatur tal-Organizzazzjoni Kulturali Mediterranja Inizjamed li waqqaf flimkien ma' oħrajn fl-1998 u jieħu ħsieb il-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta li jsir kull sena. Barra minn hekk hu kittieb ta' diversi kotba u x-xogħlijiet tiegħu huma tradotti f'diversi lingwi. F'Ottubru tal-2018, id-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta se jerġa' jiftaħ kors li jwassal għal diploma fil-letteratura Maltija. Dan il-kors, part-time ta' filgħaxija, b'żewġ lezzjonijiet fil-ġimgħa ta' 3 sigħat il-waħda, huwa mifrux fuq 2 sentejn u jiftaħ darba kull 2 sentejn. Nirringrazzjak Dr. Grima tal-li l-qajdi l-istedina u merħba bik fil-programm. Din id-diploma tiffoka fuq il-letteratura tas-seklu 21. Barra minn hekk tistħarreġ ukoll l-editjar, il-qari tal-letteratura fil-pubbliku u fuq il-mezzi tax-xandir fost l-oħrajn. X'inhu l-għan prinċipali ta' din id-diploma? Għaliex id-Dipartiment tal-Malti ħadin id-direzzjoni meta ġie biex joħloq din id-diploma? Din id-diploma tħares lejn il-letteratura tas-seklu 21 f'Malta. Però tħares ukoll il-letteratura li kena qabel, tħares lejn il-letteratura romantika, tħares lejn il-letteratura tas snin 20, 30 u 40, il-letteratura soċjo-realista, awturi bħal Juan Mamo, Giuseppe Lul Mercer, Giuseppe Bonnici, Giuseppe Orlando. Tħares ukoll naturalment lejn il-perjodu modern, il-letteratura li bdiet tinkiteb wara li Malta ħadet l-indipendenza fl-1964. Imma għall-ewwel darba f'kors formali tal-Malti fl-Università qed nixtu ċerta attenzjoni fuq il-letteratura li bdiet tinkiteb fis-snin design awturi bħal Henry Holland, Emanuel Mifsud, Clara Zoppardi, Alex Bella Ġera u awturi oħrajn hemm bosta illi biex ngħidlek jiffurmaw flimkien it-tielet mewġa tal-letteratura Maltija. L-awturi li aħna qed nażlu nsejħulhom l-awturi tal-ġenerazzjoni kosmopolita jew kosmopolitana. Kemm romanziera u novelliera kif ukoll poeti. Iva, il-diploma tħares ukoll lejn l-editjar, il-qari tal-letteratura fil-pubbliku u fuq il-mezzi tax-xandir. L-idea hi li fil-waqt li d-diploma tagħmel dak li jsir normalment fil-korsijiet ta' filgħodu fil-baċellerat, tħares ukoll lejn oqsma li
fil-baċellerat aħna m'għandniex ċans nifukaw fuqhom. Ġifieri x'jiġri meta l-letteratura biex ngħidlek tidħol fl-ispazju pubbliku. Fis-sens x'nistgħu nagħmlu bil-letteratura meta ikonna f'idejna l-mezzi tax-xandir, meta niddeċidu li nippubblikaw, meta nkunu rridu nippromovu l-letteratura, kif nistgħu nikdbu reċensjoni letterarja, kif nistgħu nippromovu l-letteratura pereżempju fil-kunsilli lokali u fuq l-internet. Dawn huma kollha oqsma illi huma rilevanti ħafna għat-tagħlim u għat-tixrid tal-letteratura Maltija, imma li minħabba l-limitazzjonijiet tal-ħin ma nistgħux niddiskutuhom fil-kors ta' matul il-ġurnata tal-baċellerat. L-għan tad-diploma naħseb li huwa li laqa flimkien il-letteratura Maltija u s-soċjetà Maltija tas seklu 21. Soċjetà li hija iktar miftuħa, li hija iktar konnessa biex ngħidlek mad-dinja kollha, li hija ħafna iktar diġitali, ħafna iktar imqabbda mad-dinja virtwali. U f'din is-soċjetà ġdida aħna naraw li il-letteratura Maltija qed tisfrutta ħafna possibilitajiet u hemm ħafna iktar possibilitajiet li tista' tisfrutta. Hemm ukoll id-dimensjoni tal-ħoss tal-letteratura, id-dimensjoni ġifieri il-qari tal-letteratura b'vuċi għolja. Il-letteratura mhix biss esperjenza sikta biex ngħidlek ta' xi ħadd li għandu ktieb f'idejh u qed jaqra fuq bank, imma l-letteratura hija wkoll mument fl-ispazju u fil-ħoss, jiġifieri moment li jista' jsir spettaklu fih innifsu biex ngħidu hekk. U rajna f'dawn l-aħħar snin, rajna għawmin kbir fl-interess fil-pubbliku, speċjalment fost iż-żgħażagħ, fl-esperjenza letterarja bħala esperjenza f'post u f'ħin partikolari, bħala spettaklu, bħala avveniment. U id-Dipartiment tal-Malti permezz ta' din id-diploma qed iħares lejn dawn ir-realtajiet ġodda u qed iħares lejn ukoll possibilitajiet ġodda li l-letteratura Maltija għandha fid-dinja diġitali, fid-dinja tal-pubblikazzjoni, fid-dinja tal-mezzi tax-xandir, fid-dinja tal-kreattività, fid-dinja ta' fejn il-letteratura tiltaqa' ma' forom oħrajn tal-arti, mal-arti infisa, mal-arti viżiva, mal-mużika. Għalhekk pereżempju qed naħdmu għandna għall-ewwel darba kors fuq il-lirika tal-kanzunetti li qed jagħmlu kompożitur magħruf Alex Vella Gregory. Għalhekk qed naħdmu anki fuq dawn l-oqsma illi normalment ma jkunx ċans naħdmu fuqhom. Id-Dipartiment tal-Malti qiegħed jikkollabora mal-qrib mal-BNF Bank Malta PLC u l-Kunsill Malti għall-Arti. BNF Malta PLC se jħallas il-miżata sa massimu ta' 2,000 euro tal-kors tal-istudent jew l-istudenta li tiġi l-ewwel fil-kors, waqt li l-Kunsill Malti għall-Arti se jagħti għajnuna finanzjarja lill-aħjar 4 proġetti tal-istudenti fit-tieni sena tal-kors. Tista' tagħtina iktar informazzjoni dwar dan il-proġett li l-istudenti jridu jagħmlu fit-tieni sena tal-kors? Iva, d-Dipartiment tal-Malti qed jikkollabora ma' BNF Bank u mal-Kunsill Malti għall-Arti biex l-istudenti li jmorru tajjeb ħafna f'dan il-kors l-ispejjeż li ikollhom ikunu jistgħu jitħallsu biex jagħmlu l-kors, il-miżati tagħhom ikunu jistgħu jitħallsu minn dawn l-sponsors. Għalina ħaġa sabiħa immens li għandek entità pubblika ewlenija l-Kunsill Malti għall-Arti u entità privata importanti, bank lokali, l-BNF Bank, illi qegħdin it-tnejn li huma jaraw il-valur ta' din id-diploma li lin mill-konfini tal-akkademja u li lin mill-konfini tal-letteratura Maltija nfisha. Dawn iż-żewġ entitajiet għażlu li jappoġġjaw din id-diploma għax jaraw li hija kontribut importanti lis-soċjetà Maltija fis-seklu 21. Jaraw illi din hija inizjattiva illi tagħti valur miżjud biex ngħidlek lis-soċjetà tagħna lill-kultura tagħna.
Il-proġetti li jagħmlu l-istudenti huma trejn. Fl-ewwel sena l-istudenti jagħmlu proġett dwar xi perjodu tal-letteratura tagħna, il-perjodu romantiku, il-perjodu modern, il-perjodu kosmopolita, tielet mewġa li semmejna diġà, jew fuq awturi partikolari, waqt li il-proġett fit-tieni sena illi qed jiġi appoġġjat speċi permezz ta' sponsorship, permezz ta' borsa ta' studju, 4 borsi ta' studju fil-fatt ta' €500 l-wieħed mill-Kunsill Malti għall-Arti. Dak it-tieni proġett huwa proġett iktar kreattiv, jiġifieri l-idea hi li inti titlaq mill-istudji akkademiċi tiegħek fid-diploma u tibni xogħol kreattiv. Jista' jkun xogħol pereżempju li jlaqqa il-letteratura mal-mużika, jista' jkun xogħol li jitlaq minn studju letterarju, studju filosofiku u minnu jinbena xogħol letterarju ġdid. Dan huwa tip ta' xogħol illi aħna nħossu illi id-diploma tressaq lill-istudenti tagħha leħ. Fuq il-fuljett li d-Dipartiment tal-Malti ħareġ dwar id-diploma fil-letteratura Maltija, hemm il-lista tal-letturi. Wieħed jinnota li l-letturi mhumiex biss mid-Dipartiment tal-Malti imma minn oqsma oħra. Fl-opinjoni tiegħi dan jagħmel il-kors iktar interessanti, ikkummenta. Iva, fil-ktejjeb li għamilna biex nippromovu, li nispjegaw u nippromovu il-diploma fil-letteratura Maltija, hemm il-lista tal-letturi u l-letturi jinkludu taħlita ta' ismijiet magħrufin fl-istudji tal-Malti, tal-letteratura Maltija llum. Imma anki ismijiet ta' persuni illi jew huma involuti direttament għax huwa x-xogħol tagħhom biex ngħidlek fl-industrija marbuta mal-letteratura Maltija, ġifieri il-pubblikazzjoni, x-xandir, il-kompożizzjoni u l-kitba tal-mużika. Jew inkella huma studjużi mill-qasam ngħidu aħna tal-filosofija bħal Kaldo Merċieqa li magħhom iġibu disċiplina ġdida, jġibu riżorsi ġodda biex permezz tagħhom narrikkixxu l-istudji tal-letteratura Maltija. L-letteratura Maltija għandha bżonn il-riżorsi kollha possibbli li jeżistu fil-pajjiż biex kemm il-kitba tagħha u kemm l-istudju tagħha naturalment aħna interessati primarjament mill-istudji tal-lingwa u letteratura Maltija bħala Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta. Dawn l-istudji tal-letteratura Maltija ikunu kemm jista' jkun komprensivi, jinvolvu kemm jista' jkun ir-riżorsi kollha akkademiċi li jeżistu fil-pajjiż biex ikonna perspettivi differenti, ikonna influenzi differenti, ikonna filosofi li qed jgħinuna nifhmu l-letteratura tagħna, ikonna kompożituri, ikonna artisti, ikonna pubblikaturi, ikonna edituri letterarji, ikonna xandara, daw kollha jgħinuna biex inkunu nistgħu nistudjaw aħjar u ntejbu anke l-kwalità kreattiva tal-letteratura tagħna. Eżempju tajjeb ta' dak li qed ngħid huwa l-involviment ta' Dr. Albert Gatt mill-Istitut tal-Lingwistika u il-lingwa teknoloġika. Il-kontribut ta' Dr. Gatt jinsab fil-fatt li qed iħares lejn il-letteratura Maltija u l-lingwa Maltija fid-dinja tal-intelligenza artifiċjali ngħidu aħna. U kif ngħidu aħna, computer jista' jiġġenera xogħol letterarju awtomatikament. Dawn huma l-frontieri l-ġodda tal-letteratura Malta, tal-letteratura dinjija u tal-letteratura Maltija. Ilhom ftit snin issa daw il-frontieri kontinwament jitresqu dejjem iżjed il-bot, dejjem hemm iżjed possibilitajiet. U l-letteratura Maltija qed tħares f'din id-direzzjoni wkoll lejn dawn il-possibilitajiet. Ukoll u diploma tiffoka anki fuq dawn il-possibilitajiet. Din id-diploma tesplora wkoll il-kitba kreattiva.
Xi jsir f'dan il-kors biex tiġi sfruttata din il-ħila? Iva, diploma fil-letteratura Maltija tesplora wkoll il-kitba kreattiva li għamel hawnhekk Caldo Merċieqa li huwa poeta stabbilit u akademiku li ġej mill-istudji tal-filosofija, jew primarjament mill-istudji tal-filosofija, li għamel hawnhekk f'dan il-kors li għamel tal-kitba kreattiva fid-diploma fil-letteratura Maltija huwa li jaqbad testi kritiċi ewlenin, fosthom testi tal-filosofija, testi stabbiliti, testi klassiċi, anki testi kontemporanji tal-filosofija dinija. U jara kif dawn jistgħu jixprunawna, jgħinuna, idakkruna fil-kitba kreattiva tagħna llum. Id-diploma mhux il-ħsieb tagħha li toħloq l-awturi, imma l-idea ta' diploma hi li toffri lill-istudenti tagħha il-possibilità li jesperimentaw bil-kitba kreattiva. Għandna studenti ta' diploma illum li huma kittieba magħrufin. Wieħed minnhom huwa Mark Camilleri, il-kittieb ta' romanzi polizjeski. U allura xaħat bħal Mark Camilleri naturalment se jgawdi minn din possibilità li jikteb xogħol kreattiv issa b'ispirazzjonijiet ġodda permezz tal-kors li għamel Caldo Merċieqa. Però għandek ukoll studenti illi m'għandhomx esperjenza tal-kitba kreattiva, imma li d-diploma tagħtihom il-possibilità li jesperimentaw forsi għall-ewwel darba f'ħajjithom bil-kitba. M'għandhomx id-dmir jew ir-responsabbiltà li jsiru kittieba għax qed jagħmlu d-diploma, imma jekk hemm dik iż-żerriegħa fihom, dik ix-xewqa fihom illi jiktbu, id-diploma tgħinhom biex dik ix-xewqa dik iż-żerriegħa ikabbruha. Min jista' japplika l-kors u hemm bżonn ta' xi kwalifiċi partikolari biex tapplika għalih? Għal din id-diploma fil-letteratura Maltija li jsir darbtejn fil-ġimgħa tnejn u l-erba' bejn 5:30 u 8:30, fil-prattika jista' japplika kulħadd. Aħna nitolbu illi studenti li japplikaw li jkunu taħt 23 sena ikollhom grad almenu f'livell ta' C fil-livell avanzat tal-Malti biex ikollhom bażi soda ta' Malti. Però dawk il-persuni li jixtiequ japplikaw għad-diploma fil-letteratura Maltija u qatt m'għamlu il-livell avanzat fil-Malti jistgħu japplikaw xorta waħda jekk ikunu għalqu 23 sena u d-dipartiment jagħmilhom intervista biex jara li huma qed jagħmlu għażla li taqbel mal-ħiliet tagħhom, mad-dispożizzjoni tagħhom. Naturalment xi ħadd li jażel illi japplika għal din id-diploma wisq probabbli ikollu l-attitudni pożittiva u speċjalment il-motivazzjoni u l-interess biex jagħmel din id-diploma. Ġifieri aħna nħeġġu ħafna lil dawk illi anke jekk qatt ma resqu lejn l-università inħeġġuhom biex japplikaw għal din id-diploma għaliex id-diploma ma tassumix li huma diġà għandhom preparazzjoni avvanzata fil-Malti jew saħansitra diġà għandhom grad universitarju. Il-diploma lesta illi hija ppjanata b'mod, hija mfassla b'mod illi anke dawk in-nies li qatt ma studjaw l-università jew saħansitra qatt ma għamlu livell avanzat fil-Malti ikunu jistgħu jagħmlu din id-diploma u ilaħqu anki ma' oħrajn illi ikunu qed jagħmlu id-diploma li jkollhom diġà tħejja akademika soda. Fil-kors li għandna bħalissa, fil-grupp li għandna bħalissa ta' studenti, fil-fatt hemm din it-taħlita, hemm nies li għandhom diġà letteralment masters fil-letteratura Maltija, imma għandek ukoll nies li qatt ma studjaw il-Malti fil-livell avanzat. Għandek numru ta' nies li qatt ma ġew l-università jistudjaw. Il-ħiliet differenti u risorsi differenti li jġibu l-istudenti magħhom fil-grupp fil-fatt jgħinu ħafna lil xulxin anke l-esperjenzi differenti li jkollhom jgħinu ħafna lil xulxin biex kulħadd jitgħallem mingħand l-oħrajn.
Il-kummenti tal-istudenti li qegħdin isegwu l-kors bħalissa huma pożittivi immens. Huma jistqarru li jħossuhom parti minn familja. Id-Dipartiment tal-Malti dejjem lest li jgħinhom apparti mill-fatt li t-tagħlim tal-letteratura huwa ppreżentat b'mod innovattiv. Għaliex tħeġġeġ li n-nies japplikaw għal dan il-kors? Iva, aħna kuntenti ħafna b'dan l-ewwel grupp ta' studenti li qed jagħmlu waslu fl-aħħar issa id-diploma fil-letteratura Maltija. Kuntenti ħafna bil-kummenti pożittivi immens tagħhom. Naħseb illi huma ħadu ħafna minn din id-diploma, talmu ħafna mill-letturi, talmu ħafna mill-kotba illi qraw u li użaw. Imma naħseb ukoll li daw l-istudenti taw ħafna wkoll lid-diploma, taw ħafna wkoll lill-letturi u taw ħafna wkoll mill-esperjenzi tagħhom, mill-ħiliet tagħhom, mill-ispeċjalizzazzjonijiet differenti tagħhom, taw ħafna wkoll lid-Dipartiment tal-Malti u jien inħoss li aħna nħossu Dr. Bernard Mikale fil-kap tad-Dipartiment u d-direttur tal-kors, jiena u li aħna nħossu ħafna illi daw l-istudenti il-sem tagħhom, bis-sem tagħhom f'din id-diploma, il-Dipartiment tallem ħafna u stana ħafna fl-esperjenzi tiegħu, fil-riżorsi tiegħu, fit-tagħlim tiegħu. Daqskemm ħadu l-istudenti inħoss li ħadna aħna wkoll bħala Dipartiment u bħala letturi minn għandhom. Lecture ta' 3 sigħat, it-tnejn fil-għaxija bejn 5:30 u 8:30 u l-erba' l-istess bejn 5:30 u 8:30, ma dan il-grupp ta' studenti ta' diploma fil-letteratura Maltija, it-tletzijat itiru għaliex l-istudenti huma motivati huma interessati daw qed jagħmlu sagrifiċċju wara ħafna drabi wara ġurnata xogħol biex jiġu l-università u jistudjaw, imma dan is-sagrifiċċju qed jagħmluh għax għandhom passjoni għas-suġġett għax jixtiequ jitgħallmu affarijiet ġodda għaliex jixtiequ illi immissu esperjenzi, jkollhom esperjenzi differenti li aktarx qatt ma kellhom qabel ma bdew din id-diploma. X'inhu ma x-xogħlijiet li jistgħu jaħdmu fihom il-qudiem, forsi anke part-time jew full-time. Aħna nimmaġinaw illi aħna naraw illi l-studenti li jkunu għamlu din id-diploma jistgħu eventwalment jaħdmu aħjar fil-qasam tal-mezzi tax-xandir fejn tidħol mhux biss il-promozzjoni tal-letteratura Maltija jew il-ktieb Malti, ma anki fil-produzzjoni ta' programmi kulturali f'sens wiesa'. Imma anki tista' tgħin ukoll dawk li jixtiequ jaħdmu fil-komunità, fi proġetti marbutin mal-kultura, fi proġetti mal-komunità u fil-komunità. Naħseb li dan huwa kors din hija diploma li tista' tgħin lil dawk illi qed jgħallmu u li jixtiequ jagħtu anki kontribut ġdid fl-iskola u fil-klassi fejn jgħallmu. Dan huwa kors din hija diploma tista' tgħin ħafna lil dawk li jaħdmu fi proġetti kulturali, proġetti tal-Unjoni Ewropea li jaħdmu fl-għaqdiet, li jaħdmu f'organizzazzjonijiet, f'istituzzjonijiet nazzjonali, statali, privati li jaħdmu foqsma kulturali b'mod ġenerali. Naħsbu li din id-diploma tista' tgħin ukoll dawk li jaħdmu fl-uffiċini, f'kumpaniji privati li għandhom anki dimensjoni kulturali u soċjali. Din hija diploma illi għalkemm mhix marbuta ma' xogħol partikolari ħafna, fil-verità hija diploma li toffri ħafna possibilitajiet lil min huwa interessat foqsma differenti u għalhekk inħeġġu ħafna lis-semmija ta' dan il-programm biex japplikaw, jikellmuna, jistaqsuna. L-informazzjoni jisibuha faċilment fuq l-internet, imma jekk ma tkomx aċċess faċli għall-internet kemm iċċemplu lid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta fil-Fakultà tal-Arti u aħna nagħtukom l-informazzjoni kollha li jkun hemm bżonn. Jekk tridu tistgħu tistaqsu għaliha Dr. Adrian Grima u nistgħu nitkellmu u anke niltaqgħu biex nitkellmu dwar din id-diploma.
Wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor. Jiena Elena nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nkun magħkom fl-iskeda tal-festa għal programm ieħor il-Malti il-Letteratura u l-Ilin. Ħajru koll lil Dr. Adrian Grima.